Il-bieraħ Papa Franġisku ħareġ enċiklika bl-isem Fratelli Tutti, il-kol aħwa, li titkellem fuq il-fraternità u l-imħabba soċjali. U fit-tieni kapitlu ta' din l-enċiklika l-Papa jagħmel riflessjoni propju fuq din il-parabola li għadna kif smajna llum, il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Ħafna punti sbieħ minn dak li jgħid il-Papa se nsemmi punt wieħed biss. Hawnhekk eżatt qabel il-parabola hemm dik il-mistoqsija li jagħmel l-għaref tal-liġi. Il-proxmu tiegħi minhu? Din kienet mistoqsija interessanti illi fi żmien Ġesu għal ħafna min-nies il-mentalità dak iż-żmien kienet li l-proxmu hu minnu tal-istess pajjiż, minnu tal-istess art. Il-proxmu jasal sal-frontiera. U tifhem il għaliex proxmu tfisser minnu viċin, allura dawk li huma viċin, dawk li huma tal-istess pajjiż. Sem jasal il-proxmu. U għalhekk meta saret din mistoqsija lil Ġesu, il-proxmu tiegħi minnu, innutaw li Ġesu ma jwieġibix. Imma jgħid parabola provokattiva għalihom fejn isemmi dak li qabżu fuq il-ħallilin, ħallew hemmhekk imbiċċer bis-swat nofsu mejjed. Jgħaddu tnejn min-nies tal-istess grupp, tal-istess pajjiż ta' dak li tħall hemmhekk mejjed. Wieħed Levita l-ieħor Qassis. U jgħidlek hawn il-Vanġelu mhux ma ndunawx bih għax kienu aljenati, rawh għaddew minn mal-ġenb u baqgħu sejrin. Imbagħad jgħaddi Samaritan li ma kienx jikkwalifika ta' proxmu u li l-Vanġelu jgħid kemm il-darba juri kif is-Samaritani l-Lut ma kinux jitħammlu bejniethom, kien avversarju, u dan raħ tħassru waqaf mar idewwi l-ġrieħi jagħtih l-għajnuna li hemm bżonn u ħadu wkoll il-lukanda biex jara dak kollu li għandu bżonn jieqaf miegħu. Min ġab ruħu ta' proxmu jgħid Ġesu? Min ħen għal dal-bniedem? Dan is-Samaritan. Imma notaw kif Ġesu jaqleb il-mistoqsija, mhux iwieġeb il-mistoqsija ta' dak l-għaref tal-liġi, dak saqsih. Il-proxmu tiegħi minhu? U Ġesu jgħidlu min ġab ruħu ta' proxmu. Għax di differenza kbira. Meta inti tgħid il-proxmu tiegħi minhu, inti isek fiċ-ċentru. Għandek tħares lejn nies madwarek u tgħid dak proxmu, dak mhuwiex, dak iva, dak ngħinu, dak. Mentre kif jgħid Ġesu, int ġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn għajnuna. U allura ma tagħmilx distinzjoni meta tgħin, ma tgħidx dak tal-partit tiegħi ngħinu, dak mhux tal-partit tiegħi ma ngħinux. Dik ta' reliġjon tiegħi ngħinha, dik mhux ta' reliġjon tiegħi ma ngħinix. Dik tar-razza tiegħi ngħinha, dik tar-razza jew lowm ieħor ma ngħinix. Ma tgħidx hekk. Għax inti ġġib ruħek ta' proxmu ma' kull min għandu bżonn l-għajnuna. U hawn Ġesu qed jgħid xi ħaġa li jekk naħsbu ftit nistgħu nagħmluha dejjem fil-ħajja tagħna, mhux qed jitkellem fuq xi ħaġa ta' barra minn hawn li tiġina opportunità ta' darba, imma xi ħaġa konkreta fil-ħajja tagħna li nistgħu ngħixuha dejjem. Għax dejjem nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. U pereżempju għajnuna li tista' tagħti, għajnuna materjali, jew inkella xi ħadd imdejjaq li jrid min jisimgħu u toqgħod tisma' biss bla ma titkellem ukoll għajnuna qed tkun proxmu. Jew inkella li tgħid kelma ta' ġid, jew anke tbissima li tagħmel il-ħajja ta' ħaddieħor aħjar. Jew inkella li tieħu ftit mill-ħin tiegħek tużah għall-oħrajn. Papa Franġisku jgħid fil-fatt fuq dan is-Samaritan it-tajjeb jgħid dan
waqaf milli kien qed jagħmel u il-ħin tiegħu użah għal dan, uża l-ħin għal dan biex jgħinu. U allura hemm diversi mumenti fil-ħajja tagħna fejn aħna nistgħu nkunu proxmu għall-oħrajn. Nitolbu lil Mulej illum il-grazzja tiegħu u l-għajnuna tiegħu biex kif urina permezz ta' din il-parabola aħna nkunu proxmu għall-oħrajn u biex niftakru dak li qalilna hu li dak kollu li nagħmlu mal-iċken fost dawn ħuti tkunu qed tagħmluh miegħi.